Total ta' €1,000,000 ġew distribwiti biex jiġu mejjuna 77 proġett differenti magħmula minn organizzazzjonijiet attivi f'setturi relatati mal-Festi Maltin, inkluża il-mużika strumentali li tindaq fil-festi, kif ukoll is-saħħa u s-sikurezza tal-kmamar tan-nar u l-armar artistiku fit-toroq ta' Malta u Għawdex. L-iskema għandha lan li tipprovdi appoġġ lil organizzazzjonijiet volontarji li jaħdmu matul is-sena kollha biex jippreparaw u jsaħħu attivitajiet marbuta mal-festi ta' bliet u rħula tagħna. Il-fondi mogħtija permezz ta' din l-iskema jappoġġjaw proġetti f'osma li huma marbuta mill-qrib mal-ħajja kulturali tal-komunità. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici qal li l-Festa Maltija hija parti importanti mill-identità kulturali tal-pajjiż u li dan l-investiment jara fil-ħidma kontinwa tal-qdiet volontari li jżommu dawn it-tradizzjonijiet ħajjin fil-komunità. Bħala gvern aħna tajna support sħiħ biex il-Festa Maltija tkompli timxi l qudiem. Mhux biss fl-aħħar snin ġibna it-titolu ta' wirt intangibbli dinji mill-UNESCO, mhux biss salvajna 15-il gażin milli jispiċċaw barra b'investiment ta' 30 miljun, imma anke bqajna nagħtu skemi diversi ta' support lill-festi kollha ta' Malta u Għawdex kollha. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li l-Festa Maltija hija waħda mill-aktar espressjonijiet ħajjin tal-kultura tagħna u li dan il-wirt jinżamm ħaj grazzi għall-impenn kontinwu tal-volontiera u l-qdiet fil-komunità tagħna. 16 ilu il-Festa Maltija ngħatat it-titlu ta' wirt intangibbli tal-umanità mill-UNESCO u kif nistgħu aħna l-Kunsill Malti għall-Arti ma nappoġġjawx il-Festa Maltija u dak propju li għamilna llum. B'dan il-fond tajna €1,000,000 lil 77 organizzazzjoni jew każin tal-banda sabiex itejbu l-infrastruttura tagħhom u jtejbu anke l-operat tagħhom. Id-direttur tal-fondi fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti Rita Falzon qalet li l-iskema tara fix-xogħol serju li jsir minn għaqdiet kulturali u soċjali matul is-sena kollha, ħafna drabi b'mod volontarju u b'impenn kbir lejn il-komunità. Intant sejħa oħra ta' din l-iskema se tkun qed toħroġ fit-tieni nofs ta' din is-sena.